Fil-katekesi tagħna llum eżisti nixtieq inkompli nirrifletti magħkom dwar l-Ispiritu Santu fil-ħajja u l-kidbiet ta' Santa Faustina bħala għajn u sors ta' ġdid għal ħajja spiritwali tagħna. Eżisti għaliex il-qaddisin huma t-triq żgura tal-ħajja fl-Ispiritu Santu. Tant drabi eżisti aħna bħala nsara inħoss li ma fimniex biżejjed il-bżonn u l-irwol tal-Ispiritu Santu f'ħajjitna u anka ma nifhmux biżejjed illi il-ħajja tal-Qdusija hija l-ħajja tal-Ispiritu fina. Tant drabi anka aħna l-qaddisin assoċjawhom ma' dak li għamlu. Pereżempju, Don George Preka, qaddis li nħobb ħafna anka u għax Malti manka għal dak li hu, faċilment ngħidu kien qaddis għaliex waqqaf il-mużew pereżempju, no? Jew Madre Teresa għaliex għamlet ħabbet il-foqra jew Patri Piju għax kellu l-pjagi. Imma il-qaddisin huma qaddisin għax ħallew l-Alla jaħdem fihom. Il-qaddisin huma ikona ta' Alla. Il-qaddisin huma verament dawk li fihom aħna naraw il-ħidma ta' Alla l-ewwel u qabel kollox. Jiena nistqar magħkom milli inħobbhom il-qaddisin. Hekk mhu speċjali bħala Franġiskan Kapuċin, inħobb ħafna il-qaddisin tagħna. Mhu speċjali inħobb il-Padre Pio, il-San Leopoldo Mandic li kien qarar ħafna. Inħobb ħafna anke l-Beato Marco Daviano li kien predikatur li dar l-Ewropa jippredika u jagħmel mirakli. Inħobb ħafna l-Solanus Casey li ħajġi dikjarat Beato Daqt, Amerikan hekk li saċerdot sempliċi ħafna u l-mulej taħdon ta' fejqan. Imbagħad inħobb ħafna anke u ħafna il-Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, hija oħti, tgħidx kemm inħobba. Ovvjament il-San Franġisku, il-Santa Chiara, bħala aspirazzjoni ta' ħajja evanġelika, il-Beatu Charles de Foucault, il-Giovanni Paolo Tini, dawn huma Santa Veronika Giuliani, Clarissa Cappuccina stigmatizzata, ma qaddisin li huma ħafna hekk għall-qalbi. Aħna fil-ħajja tal-qaddisin nħossuna l-ġenna, fil-ħajja tal-qaddisin mhux nħossuna l-ġenna xi minn qatgħu mill-ħajja ta' din l-art, xejn minn dan, imma x'fihom naraw li Alla li toħroġ kien fid-batija, li Alla li toħroġ fil-persekuzzjoni, li Alla li toħroġ f'mumenti ibsa, li Alla li toħroġ fil-karizmi u t-toni tiegħu. L-qaddisin jridu jkunu ħbieb tagħhom, eżisti bħal huma ħbieb tagħna. U f'Santa Faustina qiegħed nara ftit din ir-realtà tal-ħidma tal-Ispiritu Santu u rajna diversi aspetti sissa. Rajna l-Ispiritu Santu frabta ma' sagramenti fil-kidbit tagħha, rajna l-Ispiritu Santu frabta ma' talb, rajna l-Ispiritu Santu li jammar ġewwa r-ruħ, rajna l-ispirazzjonijiet tal-Ispiritu, rajna l-bżonn ta' discerniment dwar l-ispirazzjonijiet, illum sejrin naraw aspetti wieħed jew tnejn oħra kun wasalna lejn l-aħħar. U l-ewwel ħaġa li xtaqt ngħid hija dwar il-kollaborazzjoni apostolika mal-Ispiritu Santu. Min semmejta hekk xi tfisser dina. Jiġifieri aħna rridu naħdmu mal-Ispiritu Santu biex nevanġelizzaw. Eżisti. Kif ħanaraw f'Santa Faustina, però kif jidher ċara anke fil-kelma tagħha. L-Ispiritu Santu huwa dak illi jevanġelizza, huwa hu l-ewwel evanġelizzatur fil-Knisja. Huwa hu li xandar il-Ġesu. Huwa l-Ispiritu Santu li jaħdem fil-bniedem. Meta naraw predikaturi, qaddisin, nies ta' Alla, papiet, isfijiet, saċerdoti xandru lil-Ġesu, titpaxxa eżistijaj. Titpaxxa min ixandar il-Kristu. Toxa bih. Għaliex hemm il-ħidma ta' Alla. Fej Kristu huwa mxandar. Fej Kristu huwa glorifikat. Fej Kristu eżaltat il-fuq. Hemm l-Ispiritu Santu. Fej Ġesu huwa mwarrab. Fejn Ġesu huwa meċħud. Fejn Ġesu huwa persegwitat.
fejn Ġesu rridu naqtawh il-barra mill-qafas soċjali tagħna, mill-liġijiet tagħna, mill-argumenti tagħna, mill-ħajja tal-familja, minn fuq ix-xogħol, fejn Ġesu nwarbuh xi drabi anke fl-istess ambjenti tal-Knisja. Hemmhekk hemm id Satana. Ix-xitan eżisti li huwa dak li jipprova jibla it-tarbija illi l-mara twellet fil-ktieb tal-Apokalissi, simbolu tal-Knisja u tal-Madonna li titwelet il-Ġesu, dragun lest li jibla l-dan Kristu, il-bina. Ix-xitan irid inessina dwar Ġesu, l-Ispirtu ifakkarna dwar Ġesu. Ix-xitan li jiżra l-gideb l-Ispirtu li ixerret il-verità. Ix-xitan li jifret waqt li l-Ispirtu Santu jaqgħad. Ix-xitan li jbejjet wellet il-mibeda fi qlubna u l-Ispirtu Santu minflok iwellet l-imħabba fil-qalbna. Eżisti hemm din il-ġlieda spiritwali, l-Ispirtu tal-Alla li huwa forza dinamika ta' mħabba f'taqbida mal-qawwa tal-lamijiet, mal-forza tal-ħażen. Fl-ħajja tal-qaddisin tidher ċara. F'Padre Pju tal-Pjagi jekk naraw dawn il-ġliediet kbar bħal kurat ta' ars li kien ikollu max-xitan li ċertament mhux bil-forza tiegħu, imma bil-forza tal-Ispirtu. Biex nevanġelizzaw mela biex inxandru l-Ġesu, biex inweldu l-Ġesu kif anke għamlet Marija tqalet bil-ħidma tal-Ispirtu bekk tat il-Ġesu lid-dinja, hemm bżonn il-ħidma tal-Ispirtu Santu. Ġesu qabel ma jitla s-sema fl-Atti tal-Apostli kapitlu 1 vers 8 jgħid lill-Apostli intom tirċievu l-qawwa meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu u tkunu xhieda tiegħi. Mela jiġi preżenza qawwa, l-ewwel il-preżenza tiegħu li tammanifesta ruħha fil-qawwa tiegħu u dil-qawwa tiegħu kif toħroġ minn ġewwa fina bl-evanġelizzazzjoni. Li nkunu xhieda ta' Ġesu aħna ma nirċevux l-Ispirtu Santu biex ikollna xi good feeling, xi buzz, xi esperjenza, xi wow. L-Ispirtu Santu jaħdem fina biex iqaddisna u qiegħed fuqna. Hija metafora l-Ispirtu fuqi li Ġesu stess jgħid meta jirċievi l-Ispirtu Santu fi xmara Ġordanu mbagħad Ġesu jinterpreta dak l-episodju fid-dawl tal-kelma talla li għal anointing tal-Ispirtu, l-unzjoni tal-Ispirtu, l-qawwa tal-Ispirtu illi taħdem ġewwa fih. Dan biex inkunu xhieda. Eżisti fi żminijietna għandna bżonn ikunu ħafna xhieda ta' Ġesu, aħna din ngħixu f'soċjetà fejn kollox qed jinqaleb. Ovvjament minn m'għandux valuri tagħna ma jgħidx l-affarijiet din jinqalbu jgħid li mixin il qudiem, imma dik hija kidba m'aħniex mixin il qudiem. Il-kriterju huwa Alla, eżisti. U s-soċjetà tagħna qed titbiegħed minn Alla, qed toħloq liġijiet, qed toħloq strutturi, qed toħloq immaġni ta' familji, qed toħloq realtajiet illi ma jirriflettux il-pjan ta' Alla l-bniedem. Issa ċertament aħna ngħixu f'dinja li mhix perfetta. F'dinja bl-ups and downs, però jekk nitilfu l-mira, jekk nitilfu l-ideal, jekk nitilfu l-viżjoni, aħna nimxu sempliċement b'dak li jakkomoda lil kulħadd. L-Ispirtu tal-Alla qiegħed fuqna biex aħna ma neħtlux fil-biżat imma bil-ferħ u mingħajr ma nkissru l-ħadd nibqgħu nxandru lil Ġesu. Issa l-Ispirtu Santu inebbaħna biex nevanġelizzaw b'diversi modi, ma jinebbaħx il-kulħadd l-istess. Imma jagħmel dan b'modi differenti. Faustina 1567 titkellem minn mod partikolari tgħidlek kif batt il-pinna fidi indirizzaj talba qasira lill-Ispirtu Santu u għedt Ġesu biedek din il-pinna sabiex dak kollu li inti qed tikmandani nikteb iservi għall-glorja tal-Alla. Mela hawnhekk qed naraw diversi affarijiet. L-ewwel ħaġa Faustina waħda mill-missjoni tagħha kif tevanġelizza kienet billi tikteb dwar il-ħnina tal-Alla. U naraw li hawnhekk
U dak kien talaba Ġesu, kellha l-barka u l-permess u l-obbedjenza tas-superjuri tagħha, u speċi tal-konfessuri tagħha. Hawnhekk naraw illi dan biex tagħmlu titlob lill-Ispiritu Santu. Biex dak li tikteb jagħti glorja lill-Alla mhux lilha, glorja lill-Alla, però anke biex tikteb titilqgħu tal-Ispiritu. Issa din hija xi ħaġa li aħna rridu nistaqsu lkoll kemm aħna il-mulej li kif iridni nevanġelizza bil-qawwa tal-Ispiritu. Ejjew neħdu l-eżempju ta' Fawstina stess bil-kidba. Aħna l-lum il-ġurnata l-kidba saret faċli ħafna iktar minn qabel. Għal ġiex raġunijiet il-fatt li iktar nies jafu jaqraw jiktbu u l-fatt li hemm iktar possibilità illum hemmx għalfejn jkollok flus biex tistampa ktieb biex inti tikteb xi ħaġa toħor jaqra m'hemmx għalfejn. Tiktab artikli u itra fuq gazzetti, messaġġ fuq Facebook, fuq Twitter jaqra kulħadd. Assisti, mhux għalfejn tkun ħafna bravu intelligenti biex tagħmilha din, kemm għandna bżonn ma nistħux nikdbu eżistijej mod prudenti, tajjeb, sabiħ, mingħajr ma nkissru l-ħadd, imma nikdbu dwar Ġesu. Kemm għandna bżonn nitkellmu u nxandru bil-kidba eżistijej. Ftakru li l-kliem jitlaq. Imma l-kidba tibqa. Il-klim, l-lum għanna video recordings, audio recordings, ġifiri nistu nżommu ovvjament dak li għatbi klim. Imma tan drabi il-klim mankawa jibqa dejna u verba volnim skripta maħni tijid il-Latin. Imma dak li jinkiteb jibqa mek u jibqa jinqara l-sekli sħaħ jek bżonn. Aħna għadna naqraw dak li jintqalu kidbu misrit il-Knisja f'ċirkustanzi differenti. Kemm għandna bżonn eżistijaj. Impoġġu d-don tal-kitba. Minnkom hu kapaċi biex jikteb, ikdbu toqgħodux lura. Kapaċi tikteb ittra fuq gazzetta, ikteb. Kapaċi tagħmel Facebook post tajba, ikteb. Kapaċi tikteb artiklu tajjeb, ikteb. U ma niddejqux nikdbu f'ambjenti li mhumiex tal-Knisja. Jiġifieri li nikdbu f'ambjenti tal-Knisja fejn fien fuq il-foljet tal-parroċċja, fuq rivisti tal-Knisja, fuq ġurnali tal-Knisja huwa tajjeb, però ħafna drabi dik l-udjenza tkun marbuta ma' nies tal-Knisja. Biex inxandru l-Ġesu rridu nsibu opportunitajiet ġodda, opportunitajiet fejn il-bniedem mhux qed ifittex il-Ġesu imma aħna b'xi mod nistgħu nkunu preżenti. Ġifieri tant modi, rivissi li tqasmu fuq l-ajruplani, pereżempju, wieħed ikun ftit intelligenti kif jista' jikteb u jwassal messaġġ. F'ċirkustanzi tant kolonni ta' attwalità jew minn mulej minn taħdan id-don eżisti li jikteb. Fawstina kitbet l-esperjenzi tagħha. U titlob l-Ispirtu Santu jina dwar dan, jiex nagħmel proposta li għamilta diversi drabi. Il-miżżewġin illum diversi minnhom jilmentaw kemm uliedhom telqu l-Knisja ma rridux imorru l-quddies, etc. U jien qed nagħmel das-suġġeriment mat-testament tagħkom għamlu testament spiritwali. Ikdbu nota spiritwali lil uliedkom għax meta tmutu dik in-nota ssir importanti għalihom, kellmuhom fuq Alla, kellmuhom dwar Alla, ejdulhom Ġesu x'differenza għamel f'ħajjitkom. U bimħabba, biżbuħija, eżisti, illi meta tmutu qatt jaqraw dak u tmissulhom qalbhom. Tant drabi mument ta' mowtu funerali l-bniedem jiftaħ qalbu għal Alla. Kemm ikun sabiħ li intom tiżiraw żerrija anka fil-mewt tagħkom. Tant qaddisin kitbu l-esperjenzi tagħhom tiġini f'moħħi anka Santa Teresa tal-Bambin Ġesu u bekk kienu xhieda ta' dak li Alla għamel fihom. Aħna wkoll anka fi żminijietna irid ikunu xhieda ta' dak li l-mulej jagħmel magħna. Mexa fejn kunu bħal Santa Veronika Giuliani li kitbet djarju ta' 22,000 paġna b'dak li l-mulej għamel fiha. Ma fis-sempliċità tagħna eżisti. Hekk nikdbu anka l-esperjenzi. Ħa naraw silt oħra li Fawstina tgħidilna fuq hekk il-ħidma tal-Ispirtu nikkollaboraw miegħu biex nevanġelizzaw. F'number 1041 Fawstina tikteb hekk. Xewqa mħeġġa għal din il-festa qiegħda tikkonsma li ruħi.
F'talb imħeġġeġ sabiex il-festa tasal ma ddumx, insib ftit serħan u bdejt novena għall-intenzjoni ta' ċerti saċerdoti sabiex Alla jagħtihom id-dawl u l-ispirazzjoni li huma japplikaw għat-tixrid ta' din il-festa. U sabiex l-Ispirtu ta' Alla jdawwa lill-Papa dwar din il-ħaġa kollha kemm hi. In-novena tikkonsisti f'sija adorazzjoni quddiem is-sagrament imqaddes. Jien tlabt li Alla jħaffef sabiex tasal din il-festa u tlabt li l-Ispirtu Santu jdawwa lil ċerti nies dwar din il-ħaġa kollha kemm hi. Qiegħda nispiċċja din in-novena f'ħames ix-xirka, għamel hawnhekk Fawstina sistijaj. Qed tagħmel din in-novena u titlob lill-Ispirtu Santu biex idawwa lill-Papa, s-saċerdoti u kull min involut biex titwaqqaf il-festa taħlina divina skont kif talaba Ġesu. Mela għandek it-talba ta' Ġesu u l-bżonn li jinterċedi biex l-Ispirtu Santu jinebbaħ. Mhux biss li hija taf dak li Alla jrid, imma titlob biex dak li Alla jrid anke l-Papa jaċċettah. Anke l-Ispirtu jinebbaħ il-Papa u s-saċerdoti. U hawnhekk għandna nara l-kollaborazzjoni bejn l-Ispirtu u l-Knisja. U Fawstina dis-soru sempliċi titlob biex l-Ispirtu jinebbaħ il-Papa għaliex aħna fil-Knisja Kattolika ma nimxux għar-rasna, ma nimxux mingħajr l-awtorità tal-Knisja. Mhux kulħadd jaqbad triqtu kif iħossu kif jaħsibha hu għax hekk jidhirli li Alla qalli. Ma l-Knisja Kattolika ma timxix hekk. Nissimgħu dak li l-mulej qed jgħidilna, però b'sottomissjoni lejn l-awtorità tal-Knisja, l-Ispirtu li jaħdem fil-ruħ u l-istess Spiritu li jaħdem fl-awtorità. U Alla hu sovran eżisti. Ġifieri ma noqgħodux jinpoġġu l-Knisja kontra l-Ispirtu u l-Ispirtu kontra l-Knisja. Fil-Knisja jista' jkun hemm affarijiet li mhux dejjem jimxu tajjeb, però fl-aħħar mill-aħħar l-Ispirtu Santu li għandu kontroll tal-Knisja eżisti. Jiġifieri ma noqgħodux neħtlu f'dawn il-ġlidiet xi drabi hekk, imma rridu nitolbu anke l-awtoritajiet tal-Knisja meta għandhom bżonn ikunu mnebħin. Santa Fawstina nafu li d-devozzjoni ta' ħlina divina anke mill-Knisja stess kien il-moment fejn ma ġietx mifhuma, anzi mhux tal-li ma ġietx mifhuma tal-li mill-Vatikan ġiet imwaffqa. Però it-talb ta' Fawstina anke ma tax frott dak il-ħin kif ħasbet hija, ta' frott il-qudiem u nafu x'ġara bil-Papa Ġwanni Pawlu II. Ġifieri it-talb tagħha anke l-Papa nstemaw kif nstema'. Però l-mulej għandu żmien tiegħu. Iż-żmien tiegħu. Aħna rridu neħtlu fi żmien ta' Alla biex inkunu nista' l-Ispirtu, mhux fi żmien tagħna. Iż-żmien ta' Alla jimplika dawmien, jimplika dbatija, jimplika persekuzzjoni, jimplika purifikazzjoni profonda fir-ruħ li mhix faċli. Però ma nistgħu qatt nifirdu l-ħidma karizmatika tal-Knisja, l-ħidma tal-Ispirtu mill-ħidma ġerarkika tal-Knisja, mill-awtorità tal-Papa, tal-Isqof, mod partikolari fid-dioċesi. Anke jekk jieħu tul, anke jekk ikunu proċessi twal, anke jekk ikun hemm misunderstandings, ħuddu l George fi żminijietna. Ma kienx proċess faċli għalih personali. Il-nuqqas ta' understanding li ġili kien hemm bejnu u bejn l-Isqof f'dak iż-żmien jew qassisin oħrajn. Imma b'ħafna umiltà, b'ħafna paċenzja, b'ħafna talb, b'ħafna discerniment, fl-aħħar mill-aħħar, jekk il-ħaġa tkun ta' Alla huwa hu li jrid imexxiha. Il-bniedem huwa strument li juża l-Ġwanni għad juża l-Martin, imma l-Ispirtu ta' Alla huwa hu. Għandna tkun dan il-ftuħ għall-Ispirtu Santu. Ftuħ. Kemm għandna bżonn aħna lura anke hawnhekk nitalmu Fawstina li il-proġetti ta' evangelizzazzjoni naraw li verament jibdew mill-Ispirtu. U nitolbu biex l-Ispirtu jnebbaħ l-awtoritajiet, kappellani, saċerdoti, b'dak li huwa jrid. Però Fawstina turina li mhux dejjem kollox jibda mill-awtorità tal-Knisja, l-Ispirtu Santu mhux dejjem jibda bil-ġerarkija, mhux dejjem jibda bil-Papa, bl-Isqof u bil-Qassisin. L-Ispirtu Santu ġiri jibda mill-lajċi, minn is-sempliċi, li mbagħad il-Papa, l-Isqof, saċerdoti jridu jilqgħu il-ħidma tal-Ispirtu li huwa jagħmel permezz tal-lajċi. Eżistijaj. U din hija realtà li aħna għandna bżonn. Ħbieb itolbu, ħallu l-Ispirtu jnebbaħkom, irriskjaw, ippruvaw, kunu prudenti ma mhux beżżija, iddixxernu
Imma discerniment mhux eżerċizzju filosofiku mentali li waħlek, imma li jiftħak li jillibera l-attitudnijiet tagħna dak li dejjem minna biex ninfetħu għall-qawwa ta' Alla. Eżistijej, l-Ispirtu Sant jħobb wisq il-bniedem tal-lum biex quddiem il-bżonnijiet tal-lum ma jagħmel xejn. Jiena eżistijej l-attitudni tiegħi li Alla dejjem qed jagħmel xi ħaġa. Dejjem, jekk ma nistax nara problema tiegħi. Imma Alla dejjem qed jagħmel. Forsi aħna nfittxu l-ħidma tal-Alla f'postijiet żbaljati. U maħniex kapaċi naraw dak li Alla qed jagħmel, dejjem naraw dak li Alla mhux qed jagħmel u dak wangan tax-xitan. In-nies tal-Ispirtu jafu jaqraw is-sinjali tal-Ispirtu. In-nies li mhumiex immexxija mal-Ispirtu Santu mhux kapaċi jaqraw il-ħidma tal-Ispirtu. U l-ħidma tal-Ispirtu ftakru tibda bil-mod, tibda b'mod moħbi, tibda mod sempliċi, kif il-ħidma tal-Ispirtu fdiet Marija moħbija fis-sempliċità f'Nazaret. Fuq dan inkellimkom fi programm ieħor li bih kanala daw il-katekeżijiet tal-Ispirtu Sant fil-kitbiet u djarju Santa Faustina. Imma jiena nixtieq inħeġġiġkom fuq l-eżempju ta' Faustina eżisti. Il-qawwa tal-apostolat toħroġ dejjem mill-Ispirtu Santu. Nixtieq nagħlaq billi inħeġġeġ ħbib tiegħi kemm inqattaw ħin jitolbu l-Ispirtu Santu u kollu npoġġuh f'bilanċ mal-ħin tal-ħidmiet evanġelizzattivi li nagħmlu. Xi drabi nispiċċjaw fi knisja ħafna xogħol u ftit talb. Anke s-saċerdoti eżistej, intom li qegħdin issegwu saċerdoti, patritu, sorijiet. Ejjew noqogħdu attenti li ma nqabdux minn attiviżmu sfrennat li jiżvujtjana mill-kontemplazzjoni, mill-ħajja tagħna ma' Alla, mill-laqda mal-Ispirtu. Il-frott jiġi biss mill-laqda ma' Ġesu fl-Ispirtu Santu. Aħna laqqas għandna ħila missu qalb ħadd. Ma naħsbux aħna għandna żball kbir li naħsbu għax nipritkaw ngħidu l-verità, in-nies ħajtbidlu jew ħajtmissu jew b'daqshekk ħajkonna frott le. Il-kelma waħedha hija mejta. Il-predikazzjoni waħedha hija mejta. Eżistijaj. Hija l-kelma mal-Ispirtu li toħloq. Araw il-Ġenesi. L-Ispirtu jittajjar, Alla jgħid il-kelma u l-uħol iniseħ. It's the word and the spirit that bring about creation and conversion. U hekk il-qalb tal-bniedem tinħoloq mill-ġdid bil-qawwa tal-kelma u bil-qawwa tal-Ispirtu. Waraw Faustina qabel ma tikteb titlob l-Ispirtu Santu. Mhux ma tistrieħx fuq anfisha, maħna l-problema tagħna li xi drabi nistruħu wis fuqna nfusna, fuq l-istudjajna, fuq li nafu, fuq il-kwalifiki li għandna aħna jew il-konsonanti tagħna. Ċertament dak huwa aspett importanti raġuni tagħna l-imbirek ma jtix biss jalaqgħu, però il-qawwa tinsab mhux fir-raġuni tagħna, il-qawwa tinsab fl-Ispirtu. Eżisti, nista' konna nies bravi u intelligenti, teoloġi fil-Knisja, imma m'hemmx qawwa tal-Ispirtu. Jista' konna managers minn qassisin minn isfijiet minn nies li jmexxu, però ma jkollniex qawwa tal-Ispirtu. Aħbub intijaj. Il-kol kemm aħna rridu ninżlu hemm fix-xejn tagħna quddiem Alla u narfu l-bżonn kontinwu tal-Ispirtu Santu. Ejjew verament neħdu dan bis-serjetà, naraw il-Murea xi tisejħilna, il-Faustina sejħilha mod, l-inna jsejħilna mod ieħor. Żgur li aħna l-koll imsejħin bil-Mawmudija u l-Griżma tal-Isqof sabiex nevanġelizzaw inxandru l-Ġesu mhux bil-qawwa tagħna imma bil-qawwa tal-Ispirtu qattis.